Preview. Preview. Segwaċa ta' Kamra Sportiva merba dan il-ħanser Work program ġdejt il-tim tal-Kamra Sportiva, specialment Dipartiment tal-Formula wieħed se jibda jtella minn dan it-tmim il-ġimgħa sal-kun l-aħħar tal-istaġun ħajdu hekk il-programm Formula Predictor fejn fiha jiena u l-ħabib tiegħi Wayne Mikallef ser nkunu qegħdin nipprevedu nagħmlu nagħta kompetizzjoni bejnietna Wayne fuq x'nistennew li jista' jiġri fit-tliela li jmiss. Se nkunu qegħdin nipprevedu ħansejħulhom 6 istanzi li huma s-sorpriża, id-delużjoni, il-pole position min se jispiċċa t-tielet, it-tieni u l-ewwel. Kif ukoll meta jkollna il-tliela sprint, ir-rebbieħ tat-tellaq sprint li f'dan il-każ għall-Grand Prix tal-Ungerija m'għandniex. Ser nkunu qegħdin nagħtu l-punti li wkoll ser nurulkom sew matul dan il-video kif ukoll imbagħad meta tat it-tellieqa it-tlieta filgħodu stennew l-aġġornament fuq biex taraw naqra min minna kien in-Nostradamus ta' sitwazzjoni Wayne x'taħseb? Le, nittama li tkun kompetizzjoni tajba bejnietna, nittama ovvjament li nkunu bħala punti close, pero ovvjament nixtieq li l-kompetizzjoni għalkemm ma nirbaħ xejn xi medalja ta' klib nirbaħ, nixtieq li nirbaħha xorta għal bika. Ovvjament, tu kulħadd jagħmel l-aħjar li jista' biss hemm crux minn fuq di ma nistgħux ngħidu l-istess predizzjoni. Jekk voldir biex niftehmu, jekk jiena ngħid Gerhard Berger sejħu l-pole position u Wayne ma jistax jgħid Gerhard Berger sejħu l-pole position għal daqstant xi naqra tattika se jkollna nagħmlu wkoll Wayne. Fil-2023 ma kienx taħdem dik għax Verstappen l-ewwel tispiċċa dejjem jirbaħ il-punti l-ieħor, peress li dejjem kien jirbaħ. Mhux hekk imma fimni dik imbagħad ix-xort l-element idħaq jidher li s'issa dis-sena għal grazzja Alla fil-każ tiegħi qiegħda bejn tnejn. Eżatt. Imma fimni ma tistax tgħidx il-Formula wieħed hija close ħafna u ma tistax tgħid x'jista' jiġri. Mela, għax naħseb ovvjament bil-fost kellna nagħmlu naqra paroli għal l-ewwel programm li l-xokollu rridu nispjegaw lilkom x'aħna nagħmlu. Ovvjament se nibdew darba kull wieħed voldiri għal darba Wayne, ħa nibdew bik, mela, ovvjament rrid inkun naf is-sewwieq u għalfejn għażilt lilu. U nibdew biex naraw min naħsbu li ser tkun l-akbar sorpriża. Wayne, fidejk. Mela, l-akbar sorpriża l-Ungerija. F'moħħi qed tiġi għandna trakka pjuttost slow speed corners u qed tiġini f'rasi għax raġuni jew ħabba riżultati tiegħu fl-2021 Esteban Ocon mal-ħass. Naħseb li ġo Spa kellu sprint tajba iżda ir-riżultat ta' race minħabba strateġija persi kienet fix-xita u x'naf jien spiċċa ħafna iktar lura milli kien ħaqqu forsi fit-tiġrija. Għalhekk naħseb li Esteban Ocon kapaċi jissorprendi lil xi wħud. Jiena min-naħa l-oħra ser nagħmel għażla li jista' jkun kif ħanejtek. Tkun ukoll kemm xejn interessanti mħanfija mal-fejn ukoll.
U l-għażla tiegħi sejra tkun Andrea Kimi Antonelli. U se ngħidilkom għalfejn jiena ser immur għal Antonelli. Ir-raġuni hija illi fil-fema tiegħi it-Taljan kellu żewġ tlielaq diżastru u nemmen li din id-darba għal Antonelli ser tkun tellieqa differenti fejn anki ukoll naħseb illi ser imur jidħol fil-punti mhux ħażin. Mill-akbar sorpriża se mmorru issa għall-akbar diżappunt u di darba se nkun jien illi se nibda. L-għażla tiegħi hija Max Verstappen. U ser ngħid ukoll il għaliex jiena mort fuq il-Max. Mort fuq il-Max għas-sempliċi raġuni illi ma nemminx illi se jispiċċa fuq il-podju din id-darba. U ġala darba jiena nemmen li ma se jispiċċa fuq il-podju din id-darba dina tkun it-tielet tellieqa konsekuttiva li Verstappen ma jimplejsax fuq il-podju, anzi il-raba, għax qed ninsa l-iktar tellieqa importanti li kellna sissa fil-każ tiegħi il-Grand Prix tal-Awstrija li Max ma plejsax fuq il-podju għal daqstant naħseb tkun diżappunt kbir jekk l-Olandiż ma jagħmilix. Wejn? Jiena ħammur għal kontra tiegħek u ħannejt li Antonelli ħajkun id-diżappunt tal-ġimgħa. Għal fatt li ovvjament ma nixtiequx hekk għax nemmen li huwa talent potenzjal kbir. Però rajnija ħafna diversi drabi fejn meta jkollok sew żagħżugħ u jkollu run of form ħażina naħseb li fadallu tellieqa jew tnejn hekk ma noħodix bi kbir hekk hemm tellieqa jew tnejn jerġa' forsi jispiċċa barra mit-top 8 u għalhekk nemmen li Antonelli ħajkun diżappunt tal-Ungerija. Tajjeb wisq, mela, Wayne, fidejk biex naraw l-item li jmiss. U l-item li jmiss huwa min naħsbu li ser jieħu il-pole position. Oscar Piastri għandu forma tajba, il-McLaren by far laqwa karozza u nemmen li wara rebħa tiegħu s-sena li għaddiet naħseb li wara li huwa kapaċi f'ditrakka wkoll. Ħaddej li ħabib, għax jiena kont ħanejt Piastri, imma ovvjament issa la ġara li ġara rrid nagħżel sewwieq differenti. U la inti ħadd lil Piastri mela jien se noħodlok il-Norris. Lando Norris pole position għal Grand Prix tal-Ungerija. Ma rridux ninsew li Norris is-sena li għaddiet ukoll irnexxielu imur tajjeb u naraw naqra mis-sibt l-Ingliż se jagħmel darba għandu naqax jirrispondi wara d-disfatta li kellu fi Spa. Mela, mill-pole position immorru għal ħadd u ħanaraw naqra min naħsbu li se jispiċċa fit-tielet post. U jiena l-għażla tiegħi ser tkun Sir Lewis Hamilton. Għalfejn Sir Lewis Hamilton? Mela l-Ferrari jidher il qabdu taf, kisbu diġà diversi riżultati pożittivi għalkemm Leclerc, imma ma rridux ninsew li Hamilton għandu rekord tajjeb fl-Ungerija u għal daqstant jista' jkun illi nhar il-ħadd nerġgħu naraw fuq il-podju għal daqstant fil-każ tiegħi Sir Lewis Hamilton jispiċċa t-tielet. U inti wejn? Deċiżjoni tajba, jħammu simili għalli patent. Insomma, anzi ħanejt li Verstappen it-tielet. Il-Ferrari ma nemminx li jġibu podju dil-ġimgħa, nemmen li Verstappen għandu naħseb kif sfortunat fil-Belġu li ma ħax il-podju, naħseb nerġa' naraw lura fuq il-podju dil-ġimgħa. Tajjeb. U min taħseb Tieni postien. Skużani? Xiex? Skużani?
Għattini post u s-sajmis. Iva, min taħseb se jiġi t-tieni? Għattini post. Ħan prova forsi nara x'ħa taħseb int. U għalhekk ħan nażel lil Norris. Naħseb ħattilek. Għajdli għalfejn Norris l-ewwel. Mela, għall-istess raġuni li kelli tal-Pol. Naħseb li Piastri jinsab forma ħjar. Sewa wis, però kont żbaljat ħabib, għax jiena ma kellix frasi li Norris jispiċċa t-tieni, imma u dak se jkolli nikxef il-karti mill-bidu għalkemm nemmen il-McLaren ħanerġgħu niġu l-ewwel u t-tieni, Oscar Piastri nemmen li d-darba se jkun u la jispiċċa it-tieni. Mardux Jixtaqt li nżomm il-Piastri l-ewwel, ġifieri kontent. Eżatt, mela ma nibdew pass pass, nibdew bit-tieni. Nemmen li fl-Ungerija ħatkun diffiċli biex taqbes. Biss nemmen illi Oscar kapaċi wassal il-karozza għat-tieni post. Li jekk twassalna biex naraw min ħajirbaħ il-Grand Prix tal-Ungerija u jieħu l-ewwel 3 punti ta' din il-kampanja tagħna. Fil-Kastijaj, Lando Norris. Darba għandi fiduċja f'Lando u nemmen illi kapaċi iġib il-punti biżżejjed biex ukoll jirbaħ dit-tellieqa, jagħti risposta l-Piastri, jagħti risposta l-kritiċi u jkompli jżomm it-tamitti għal-kampjonat ħajjin. Wayne, x'taħseb? Jien mbagħad ovvjament ħanażel il-Piastri l-ewwel. Din it-trakka nara li l-McLaren huwa superjuri u nemmen li bħalissa Piastri wkoll huwa superjuri. Tajb ħafna Wayne, mela aħna għalissa nifqwa naħseb li s-segwaġi ħadnilhom rashom biżżejjed għallum inħeġġukom tkomplu ssegwu l-paġna tagħna għal kontenut fejn tidħol Formula 1 fejn l-aġġornamenti se jibqgħu sejrin ukoll bħas-soltu matul il-weekend fejn tidħol il-programm Formula Predictor niltaqgħu wara l-waqfa tas-sajf għall-Grand Prix tal-Olanda. Ħodu ħsieb?